Robert Abela reġa' biddel id-diska ta' meta pajjiżna jista' jerġa' jgħix f'normalità, ta' meta li fl-aħħar xhur il-Prim Ministru mhux biss saħaq li l-mewġ qiegħed fil-baħar li qed ngħixu f'ġenna u li l-virus kien warajna iżda saħansitra wieħed normalità l-bosta drabi fosthom għal Jannar, Marzu u Mejju. F'Jannar se tibda it-triq lura n-normalità. Sa Mejju irrid nara li nkunu business as usual. Sa Marzu irrid li nkunu rkuprajna sew. Sa Mejju business as usual. Issa li bdejna x-xahar ta' Mejju, Robert Abela qal illi għadna rridu naqbdu triq għan-normalità iżda ma indikax meta. Determinati li nerġgħu naqbdu it-triq tan-normalità. Il-Prim Ministru qal dan meta kienet jagħmel id-diskors tiegħu ta' jum il-ħaddiem. F'pandemija tajna lil kulħadd u ma ħadna xejn mingħand ħadd. Dan id-diskors weġġa' lil ħafna ħaddiema li tul il-pandemija teħdilhom ħafna u nataw ftit li xejn jew saħansitra xejn. Ir-riżultati sbieħ. Ir-riżultati li llum wara 14-il xahar, 15-il xahar issa ta' pandemija nistgħu buċra minn quddiem nitkellmu. Diskors illi fih mill-ġdid nesa lill-isportivi, lill-artisti u lis-sidien tal-bars fost oħrajn. F'pandemija tajna lil kulħadd u ma ħadna xejn mingħand ħadd. Diskors illi iddisappunta wkoll l-aktar minn 400 familja li tul il-pandemija itteħdilhom ħafna li xtilfu lill-eżiż tagħhom. Naf il-waqt li ftit inqas minn 24 siegħa wara l-ħadd filgħodu f'kollegament telefoniku fuq ir-radju tal-Partit Laburista Abela ta' x'jifhem illi fil-pandemija l-faqar f'pajjiżna naqas. Madankollu ċifri maħruġin mill-Unjoni Ewropea Ewrow illi fl-aħħar sena żdiedu bi kważi 9,000 il-familji li ma jifilħux għal daqqa finanzjarja mhux mistennija ta' aktar minn 740 euro. Żdiedu wkoll b'aktar minn 16,000 il-familji li ma jaffordjawx jieħdu btala ta' ġimgħa, b'aktar minn 2,000 il-familji li ma jaffordjawx jieklu laħam tiġiġ jew ħut jumejn fuq xulxin, b'madwar 2,000 familja oħra wkoll illi ma jifilħux mal-ispiża ta' washing machine jew karozza. Dikjarazzjonijiet li weġġgħu anke fid-dawl illi aktar kmieni il-Ministru Rodrigue Galdes ammetta li l-pagi u l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema mhumiex kif suppost wara 8 snin ta' Gvern Laburista. Naraw ukoll il-ħaddiema jkunu mħallsin tajjeb u l-kundizzjoni tagħhom ikunu kif suppost. Dawna qegħdin nitkellmu fuq umani u fl-istess ħin ukoll qed nitkellmu wkoll fuq ħaddiem. Il-maġġoranza, il-massa. Il-kummenti konfliġġenti ta' Abela u Galdes waslu għal kritika ta' ħafna fuq il-medja soċjali illi iddeskrivew it-tamiet illi tal-Prim Ministru matul dawn ix-xhur bħala fażulli u partiġani fosthom illi minn dan ix-xahar konna ser nibdew ngħixu business as usual.